Eżis semmija nilqawkom għal programmi ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Dan huwa l-programm li fuq nitkellmu fuq il-letteratura, il-kodba u aħbarijiet ġodda mid-dinja tal-pubblikazzjoni. Illum se nintroduċukom kittieb li għadu kif ippubblika l-ewwel ktieb tiegħu ftit tal-ġimgħat ilu, Daniel Xkembri. Miegħu mbagħad għandna kittieb u drammaturgu kemm xejn aktar misjur biex ngħidu hekk Simon Bartolo. Magħruf triloġija ta' kodba ta' tfal li kien kiteb flimkien ma' Lorraine Vella il-Fiddien. Bħalissa qed jittella dram tiegħu il-pożittivi li se ninkluduhu nitkellmu dwaru wkoll. Daniel, Simon, grazzi tal-ilqajtu l-istedina tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Kif intom? Grazzi tal-istedina. Grazzi tal-istedina u napprezza l-interess li ħadd. Il-pjaċir huwa kollu tagħna. Mela Daniel, għadek kif ippubblikajt l-ewwel romanz tiegħek, Niktofilja, li bostanist tkellmu dwaru. Niktofilja tfisser attrazzjoni lejn id-dlam jew il-lejl, meta xi ħadd jidentifika ruħu ma' kull ma hu ta' xeħta oskura. Xtaqt nibda b'mistoqsija li għandha x'taqsam mal-lingwa. It-titlu bla dubju jinfluwenza ir-rotta tar-romanz, l-oskur, id-dlam, li mħabba għal-lejl u anka il-pervers ngħidu aħna sentenza, ix-xemx taf li jien noboda, ix-xemx taf li jiena nagħmel għal-lejl u għarfet il-mibeda tiegħi leha, hekk kif għarfet il-ġibda tiegħi lejn il-lejl. U hi soktat tobodni lura, għax l-ebda Alla ma jobod iċ-ċaħda u tradiment. Liema huma dawk id-deċiżjonijiet lingwisti li kellek tagħmel u li taċċena għalihom fid-daħla tal-ktieb? Kien hemm diversi, pereżempju, l-għażla tat-titlu, Niktofilja, kienet għażla ideali għaliex tista' tkun interpretata fuq livelli diversi. Għandek l-attrazzjoni lejn il-lejl tal-protagonist, illi spiss kien ibati mill-insomnia, u kien iħobb imur x'imkien diżabitat bil-lejl u jirrifletti fuq is-sitwazzjoni tiegħu fis-satra tal-lejl. Però mbagħad għandek ukoll livelli oħra, pereżempju għandek l-attrazzjoni lej aspetti oskuri tal-ħajja, bħal pereżempju l-attrazzjoni tal-protagonist lejn Marija li kienet parzjalment ibbażata fuq il-fatt li Marija kellha sfidi ta' saħħa mentali fejn kważi daw l-sfidi ta' saħħa mentali kienu romantiċizzati mill-protagonist, anki għaliex hu isofri mill-ansjetà u mid-depressjoni u bħala kienu jieħdu xi mediċini komuni. Ġifieri Niktofilja kienet kelma għalkemm mhux mir-repertorju toffri lingwa Maltija li dietni tajjeb ħafna. Mbagħad użajt tul ir-romanz użajt konsonanti pereżempju li jagħtu ċertu sens ta' ħruxija fil-mod kif tinstema' l-kitba meta tinqara u li itri bħar bħax li waslu ħoss partikolari u jsitu l-effett ta' frażijiet bħal f'nofs it-tħarħira tinstema' tqarmiċa li inti u taqra qisek qed tismagħha. Użajt ir-rima f'diversi passaġġi tal-rakkont sabiex nassigura li jkun rakkont pass mexxej u ovvjament isek intrabat li nuża r-rima l-istess rima gwidatni fuq l-għażla ta' kliem li nuża. Relatata mal-pass mexxej jiena nħobb nuża ħafna sentenzi ta' ċertu tul b'użu mill-inqas ta' punti ta' punteġġatura, speċjalment fej jrid noħloq ritmu maġġel, noħloq atmosfera ta' paniku jew ta' urġenza. Apparti ovvjament metafori, antropomorfizzazzjoni u l-użu ta' li r-rakkont sar fl-ewwel persuna. Ġifieri l-qarrej meta qed jaqra fl-ewwel persuna qed qisu qed jidħol fil-moħħ tal-protagonist. Dawk kienu xi wħud mill-affarijiet li użajt mill-aspett lingwistiku. U issa li ktibt ir-romanz, kemm qditek il-lingwa Maltija biex tesprimiha bl-oskur? Naħseb li l-lingwa Maltija hija ideali biex toħroġ l-oskur u ċertu sens ta' ħruxija, illa għaliex minħabba l-mod kif jinstema l-element semitiku fiha. Min-naħa l-oħra użajt ukoll
kliem speċjalment fit-titli tal-kapitli li ġejjin minn influenzi romantiċi, per eżempju kliem rikorrenti bħal notturn, bħal erotika, jinstemaw eleganti jiena għalija. Allura żewwaqt ftit minn dawk li kliem ukoll. Lingwa Maltija sinjura u provajt nagħmlilha ġieħ dal-ktieb u żewwaqta bl-aħjar mod li stajt u ħadmet tajjeb biex inwassal element oskur. Però jiena fil-kitba m'iniex it-tip li ħanagħmel sforz iżejjed li bil-forsi irid nuża kelma bil-Malti meta hemm kelma li tintuża aktar forsi bl-Ingliż jew f'ċirkustanzi oħra. Pereżempju, hemm parti fil-ktieb fejn hemm konverzazzjoni bil-messaġġi bit-texting fejn żammejt l-istess tip ta' lingwaġġ li jintuża waqt it-texting, inkluż anka smiley. Għaliex naħseb li r-rakkontek ikun iktar ġenwin u l-qarrej ikun iktar jista' jirrelata miegħu. Ovvjament il-lingwa ippermettiet li nilab ftit bl-istrutturi tas-sentenzi nħobb nuża ħafna inverżjonijiet jiena fil-mod kif nirranġa sentenza u fejn ma wasalx biex nagħżel kelma komuni bil-Malti ġieli jaqqad żewġ kelmiet flimkien u ħloqt kelma, pereżempju. Meta qed niddeskrivi xena ta' żewġ insetti jitamru użajt insett erotika. Meta għandi kapitlu jismu propju kardjo arkitettura fejn qed niddeskrivi l-qalb minn aspett arkitettoniku u anatomiku. Mbagħad hemm wieħed mill-kapitli favoriti tiegħi pornosofija li jisuja il-filosofija tal-pornografija li huwa kapitlu grafiku ħafna fej il-protagonist jidħol f'daqsxejn dettall fuq x'tip ta' porn iħobb jara, fantażiji tiegħu, etc. So fej ma wasalx li nagħżel kelma li tintuża komuni krejajt kliem ġodda jiena billi naqqad kliem flimkien. Kif semmejt inti din hija kitba li toħodna f'ħafna mkejjen estremi tal-esperjenza umana. Ma nixtieqx li ngħidu dwar il-ktieb sabiex min qed jismana jmuru jaqrah, però huwa xogħol li sa ftit snin ilu f'Malta kien jiġi ċensurat żgur. Wara li qallib ftit paġni minnu personalment nemmen li ma żammejt xejn lura bħala kittieb. Nistaqsik iżda, kien hemm momenti fejn kellek tieqaf tara xi ktibt u jiġuk ħsibijiet biex tħassar jew tiċċensura lilek innifsek? Ara, inkun qed nikdeb jekk ngħid li tul il-proċess tal-kitba ma kontx kontinwament konxju tan-natura ta' dan ir-romanz, speċjalment għax bdejt naħseb fil-possibilità li ġieli ġrat fejn xi qarrejja jaslu għal konklużjoni żbaljati fuqi para l-awtur jew inkella li jħawdu l-protagonist mal-awtur. Però għamilt ħilti biex ma niċċensurax lili nnifsi, naħseb li l-iktar tip ta' ċensura li ddejjaqni hija propju is-self-censorship. Ma niskludix li forsi fuq livell ta' subkonxju għamil xi deċiżjonijiet b'ċertu biżgħat li kienu ingrained fija biex għażilt kelma flok oħra, imma konxjament żgur li ma ċċensurajtx lili nnifsi. Però il-ħsibijiet hemm kienu, u ħsibijiet hemm għadhom anke issa li naf li l-ktieb qed jinqara wara kollox hemm temi partikolari, il-mod kif il-protagonisti ħares b'mod animalesk lejn in-nisa, hemm aspett ta' abbuż ta' manipulazzjoni, u hemm ukoll referenzi għal xi faxex tas-soċjetà li sfortunatament għadhom vulnerabbli għal tabu fis-soċjetà, bħal pereżempju n-nies bi problemi ta' saħħa mentali. L-iktar li ħassejt nirrażżant lili nnifsi iktar fejn jidħol stili għaliex jiena nħobb nikteb sentenzi twal ħafna drabi monologi. Kelli nagħmel ftit kompromess anke bl-għajnuna tal-editur illi ċertu sentenzi inqassarhom naqsamhom fit-tnejn għax ma rridx li l-qarrej jintilef u ma jħoss li r-romanz huwa aċċessibbli għalih. Jibni dem pjuttost sistematiku u toġobni l-ordni, so dal-kompromess ma miltux daqshekk kontra qalbi. Fil-fatt huwa wieħed mill-ftit romanzi illi
għalkemm huwa romanz huwa xorta maqsum f'kapitli, bit-titli tagħhom. U titli li huma l-qalbi fis-sens għamilthom tal-imod li kemm jista' jkun iqanqlu l-kurzità tal-qarrej. Pereżempju hemm titlu taħt iż-żlieġa l-Apokalissi, psikadelika erotika li huwa kapitlu li ħallat is-sess ma' l-użu ta' sustanzi alluċinoġeniċi fuq sfond ta' vjaġġ kozmiku. Jiġifieri huwa chapter deep ħafna. U hemm ieħor pereżempju l-ormoni, żwiemel ta' Trojja fejn l-ormoni jidhru bħala dawk l-affarijiet li jagħmlu sabotaġġ l-integrità tal-individwu għax idaħħlu l-komplikazzjonijiet ta' riperkussjonijiet sesswali, skużani. Fimt, ġifieri tqanqil sesswali u konsegwenzi li jġibu kif jikkomplika l-ħajja tan-nies. So, razzant forsi nifsi fl-istil, imma mhux li ċensurajt. Tajib, ħafna Danielu biex forsi nagħmel ukoll referenza letterarja, dan ġara l-istess meta Alex Vellagera kiteb li tkisser sewwi ġiet ippubblikata fuq ir-realtà, l-editur kien Mark Camilleri u daw spiċċaw il-qorti għaliex propjament ħasbu li kien implikat li l-awtur u l-protagonist huma xi ħaġa waħda mentri dak il-punt li inti tikteb fiction li mhumiex u aħna nistgħu nħallu l-immaġinazzjoni tagħna timraħ aħna u nikdbu jew naqraw l-istorja. ċertu siltiet mir-romanz ifakkarni Fotared, romanz oriġinarjament miktub bil-Arbi tal-kittib Mohammed Rabi, b'element distopiku enfasizzat. Ma jidirx li distopja kienet għan ċentrali fil-romanz, iżda hemm momenti fej il-karattru ewlieni jsofri. Donnu li l-missjoni li għandu l-karattru toħloqlu sofferenza. Hemm anke sofferenzi oħra ngħidu aħna relazzjonijiet tal-karattru ewlieni mal-psikologi u l-psikjatri. X'tikkummenta dwar l-element ta' sofferenza fil-romanz tiegħek? Mela, l-element ta' sofferenza daħal f'diversi punti tar-rakkont. Hemm sofferenza tal-mart mentali, hemm l-ossessjonijiet ta' Marija, karattru prinċipali, hemm id-depressjoni u l-ansjetà tal-protagonist, hemm is-sofferenzi tal-mart fiżiku, hemm żewġ kapitli li jitrattaw il-kanċer. Hemm sofferenzi ta' uġieħ emozjonali, tradiment ta' bejn il-ħbieb u tradiment li dejjem kien f'moħħ il-protagonist u daħħallu dilemmi morali fuq kif għandu jaġixxi ma' Marija. Hemm mbagħad sofferenza fuq livell iktar eżistenzjali fejn il-protagonist meta bil-lejl kien imur jinqata' waħdu jħares lejn l-immensità tal-kosmos imperċa qudiemu, kien jirrealizza kemm huwa xejn u kemm huwa suġġett għall-indifferenza tal-univers. Riflessjoni wkoll, sofferenza ta' univers hemm barra u univers fuq ġewwa. Il-katastrofi ma tiġix biss minn barra, jinnaf terremot jew accident, imma anke minn ġewwa iċ-ċellula li tmur żmerġ żball ġenetiku u timrad. Daw kollha jisom iduru madwar il-problema li ilha fuq moħħ il-bniedem tal-mortalità, il-mewt. U din hija tidher ħafna fil-karattru tan-nanna ta' taħt it-taraġġ. Karattru li l-protagonist m'għandu grazzja xejn magħha għax konvint li qiegħda tirreċta li għandha dimensja u li qiegħda f'xifer il-mewt u qegħdin jistennew li tagħlaq in-100 sena insomma għax għandha 99. Iva, s-sofferenza kellha post prominenti fir-romanz għaliex naħseb li hija waħda mill-affarijiet li magħha tidentifika l-maġġoranza tal-umanità fis-sens li ħafna nies għall-inqas fuqhom infushom jagħmlu minn kollox biex id-batija u s-sofferenza inaqsuha, jipprevenuha u l-mewt kemm jista' jkun jipposponuha. Allura jiena għażilt propju temi bħal dawn għax naħseb li jistgħu jmissu lill-qarrej fil-laħam il-ħaj u iqanqlu emozzjonijiet u ħsibijiet. U allura jagħmel il-kidba fl-opinjoni tiegħi effettiva. Taħseb li l-kidba tiegħek hija katarsi? Jiena bniedem li imbagħti mill-affarijiet tiegħi wkoll. Sewwa, jekk għandi l-ansjetà,
infiq minna billi noħroġa f'kidba ta' dan it-tip. Jiġifieri naħseb illi servit ta' kienet proċess terapeutiku għalija wkoll li minn xi ħaġa negattiva ħloqt xi ħaġa kostruttiva, ngħidu hekk. Simon, inti qrajt dar-romanz u bħal xi ħud oħrajn kellek kummenti partikolari dwaru. Fil-fatt, fuq il-qoxra ta' wara tal-ktieb inti tiddiskrivi l-romanz bħala aħrax, inigges, ħassarni. Għaliex użajt dawn l-aġġettivi? Awtriċi oħra Lara Kalleja qalet li r-romanz ġab miegħu element friski fil-letteratura Maltija. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Naqbel ma' Lara fil-fatt li ġab element. Forsi l-kelma frisk ma nħossix tapplika ħafna l-romanza huwa it-tema tantija oskura li l-kelma frisk isa nħossa tistona ftit, imma naqbel magħha ma li trid tgħid li huwa tip ta' romanz li bil-Malti forsi qatt ma rajna bħalu jew sa fejna fina insomma. Jiena ġast niżilt l-ewwel 3 kelmiet li ġewni f'rasi wara li qrajtu dar-romanz. Ma xtaqx nikteb iżżejjed għax bdejt nibża li ngħid isni ħanaffettwa lil-qarrej, ħanaffettwa lil dak li jkun. Imma dawn it-3 kelmiet li huma kważi jinħassu anke fihom infushom huma ħorox għax huwa dwar ktieb illi waqt li qed naqrah kien hemm mumenti li anki kelli nagħlaq għajnejja f'sens metaforiku bħal meta tkun qed tara film u jkun hemm jiena l-isptarijiet u l-injections u affarijiet hekk ibeżżawni daqsxejn. Ma nħobbx id-demm. Huwa ktieb dwar fost ħafna affarijiet oħra huwa dwar ukoll mart u hemm ċertu dettalji fih illi l-lingwa kif qal Daniel fl-ewwel naħseb risposta tiegħu il-Malti sellef lilu nnifsu vera tajjeb għal ħruxija ta' dak li ngħaddu minnu meta nimirdu jew meta nkunu mbagħtu minn ċertu affarijiet anke mentali. U naħseb illi dawn kienu 3 kelmiet li stajt nibqa' kemm jista' jkun mingħajr ma nagħti ebda tip ta' spoiler u hekk illi verament dal-ktieb inħossu aħrax ħafna, niggiżni u ħassarni. Daniel, inti u tagħmel il-plot, inti u tifforma l-karattri, inti u tikdbu kont konxju li ħajħalli dan l-effett il-ktieb tiegħek? Ħanajdlek. Propjament bżajt li jħalli effett għar. Bżajt li jkun hemm forsi xi gruppi ta' nies li jħossuhom offiżi. Għadu ma qrax kulħadd. Għadu ma qrax kulħadd so għadni ma nafx jekk hux ser. Ma naħsibx li nkun is-Salman Rushdie. Ma nħoss li għandu ikun daqshekk offensiv imma. Fil-verità kont sorpriż li ħafna min-nies illi qraw u ġew jgħidu li fuq iva sabuh li huwa grafiku ħafna, imma fehmu li huwa letteratura u ma ġudikawniex ħanajdu hekk jew ma ħassewhomx daqshekk iddisgustati. Tajjeb ħafna għax juri wkoll kif il-qarrejja Maltin il-poplu Malti li jaqra ngħidu hekk qed jagħmel din id-distinzjoni tal-letteratura fittizja u jifhem aktar lilin ċertu konsegwenzi kemm tajbin u kemm ħżiena tat-test li għandu qudiemu. U naħseb dik hija li jkollok qarrej matur huwa xi ħaġa sabiħa għaliex anke inti il-feedback li tirċievi fl-aħħar mill-aħħar tista' ttejjeb il-kitba tiegħek jew iktar tinkoraġġik biex tikteb iktar. Simon, bħalissa qed ittella dram li ejja ngħidu hekk jinsab fuq in-naħa l-oħra tal-ispettrum tal-emozzjonijiet. Fil-fatt minkejja li titratta temi komuni ma' niktofilja bħal mart u ambjent ta' sptar, id-dram huwa pjuttost ferriħi. Fil-fatt, id-dram jismu il-pożittivi li jipprova jikser ċertu stigmi kontra nies li għandhom l-HIV. Tajdinna iktar dwaru? Mela li. Fil-fatt huwa fl-istil tiegħi naħseb fejn jidħol kitba l-palk illi nħobb inħallat is-serju drammatiku
komiċità l-aħħar li ġejt fuq il-programm tiegħek tkellimna fuq ħabilni ħanirbaħ li kien dwar teenage pregnancies imma li trattajtu b'mod komiku. Darba dwar l-HIV u dwar ħajjiet ta' vera, ġifiri da saru intervisti ma' nies li jgħixu Malta, ma' Maltin mostly, li qed jgħixu bl-HIV u l-problemi li għaddej minnhom u kollha fl-interviews li qrajt jiena li sarulhom. Kollha jgħidu li l-problema jew l-ikbar problemi li għandhom mhumiex il-virus innifsu, imma l-mod kif jiġu trattati fis-soċjetà, ix-xogħol biex isibu maħbub, ġifieri hemm dik l-istigma u l-play hija fil-fatt it-titlu ġeni frasi bħala fiħdan il-logħba li huma nies li jistgħu jkunu pożittivi għalkemm huma pożittivi bl-HIV. U meta qbad nikteb, l-usantej qbad nikteb u mbagħad kellna nipposponu ħabba virus ieħor li kulħadd kellna ningħalqu ġewwa. Eżatt, ġifieri imma l-idea dik hija għax imbagħad fl-interviews kollha kemm huma n-nies li ġew intervistati, n-nies li huma HIV positive, meta ġew mistoqsija fl-aħħar net tal-intervista kieku kellu jsir dram jew xi stil tixtiequ u kollha irrispondew nixtiequ li ma jkunx serju, li ma jkunx gravi, li ma jkunx it-tip li nitħassru lil karattri, imma li jkun mexxej, li jkollu feeling uplifting. U sissa mill-kummenti li rċevejt anke minn dawn in-nies stess li kienu fl-intervisti jidher li minn dak il-lat qed jaħdem. L-istorja li ħloqtina xorta hija xokkanti u fiha momenti drammatiċi, però għalhekk qed insejħulu dram komiku mhux kommedja. U bħalissa min irid jidħol jara dram pożittivi jista' jagħmelek online u xekk. Iva, fil-fatt jekk jidħlu fil-Facebook page ta' dram, il-paġna jisimha il-Pożittivi Dram Komiku, jistgħu jixtru ticket minn hemmhekk u b'dat ticket minn issa sal-aħħar ta' Ġunju jistgħu jaraw id-dram ikollhom aċċess li ħal 48 siegħa. Tajjeb ħafna. Fid-diskrizzjoni ta' dram jingħad li t-tama hija pedament fin-narrattiva. Min-naħa tiegħek Daniel, hemm posta fir-rakkont u l-ġrajiet li jseħħu lil karattru ewlieni. Fid-daħla l-ktieb tgħid li esperiment fil-kreattività bit-tama li joffru l-istess ġenwinità ta' espressjoni fi stil aktar ikkoluriti. Sissa ma konvenċewnix u baqgħu fuq l-iskaffa. Bi-stil kolorit qed nifhem storja li tkun aktar ferriħija, xemxija? Iva, temi aktar ikkoloriti referi għal dawk, qatt ma kienu ta' suċċess miegħi, appuntu għax naħseb illi kitba tkun effettiva meta l-awtur jikteb fl-aktar stil li jħossu kondu fih. U fil-każ tiegħi l-istil preferit huwa dak ta' assurd, nihilizmu, eccetera. U imma fl-aħħar mill-aħħar hija kwistjoni ta' għażla tal-awtur. Issa rigward tama l-argument mhuwiex dejjem sempliċi daqskemm wieħed jista' jaħseb. Iva, meta taqra niktofilja mal-ewwel daqqatajn tgħid Madonna xejta ma da x'inhu negattiv. Però nemmen illi it-toroq sabiex issib it-tama huma diversi. Mhux kollha huma t-triq li xaw dritta, imma jista' hemm alternattivi ta' toroq li jistgħu xi ftit jidhru paradossali. Ħanati eżempju. Li tippreżenta sitwazzjoni li tirrikonoxxi li d-tbatija hija parti mill-ħajja toffri tama lil qarrej li jkun mobbi bis-salib tiegħu il għaliex ma jħossux waħdu. Li saħansitra toffri storja li fija traċedji kbar tista' anke tikkonsla lil qarrej għax iqabbel is-sitwazzjoni tiegħu tar-rakkont u jiġi actually iktar japprezza il-fatt li mhuwiex gravi daqs tar-rakkont, japprezza il-ħajja. Jiġifieri
it-tama ma naħsibx li qiegħda biss fil-rakkonti roza u pożittivi u xemxija. Naħseb li hemm tama wkoll fil-rakkont negattiv. Jiena min-naħa tiegħi jekk ikolli daqsxejn ta' burdata, jekk tagħtini self-help book li jgħidli li jiena qed ninterpreta r-realtà b'mod ħażin u li għandi nidħak u li jiena m'iniex normali, intajrek lem probabbli. Tkun qed titnejjek bik innifsek kważi. Jien nippreferi nisma' mużika li hija negattiva għax inħoss li qed jifhimni l-artist u mill-speaker ħirġa l-empatija. Nista' nirrelata magħha u dik li tagħtini tama. Iva, l-esperjenza li inti tgħix da kulħadd ħajinterpreta t-test letterarju l-mużika mill-esperjenzi tiegħu kull forma ta' arti, ġifieri l-fatt li jirnexxilek titwennes mill-arti huwa mhux ħanajt l-iskop tal-arti, mejja ngħidu li huwa ċank importanti minn għaliex issir l-arti. Resqin lejn l-aħħar tal-programm, Daniel, xtaqt nistaqsik, hemm x'awturi li influwenzawk tikteb dal-mod kemm lokali u anke oħrajn. Fid-daħla semmi l-karattru tal-antieroj li f'Malta laħaq il-milja tiegħu fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet. Forsi hemm xi kittieb minn dak iż-żmien li ħallew impatt fuqek? L-iktar kittieba li ħallew impatt fuqi fejn jidħol l-antieroj actually kienu barranin. Louis Ferdinand Céline, Camus, Bukowski u riċentament għax ħabba l-Covid kelli ċans naqra mhux ħażin u ltqajt ma' awtur Awstrijak, Thomas Bernhard, wara li ktibt Niktofilja, però konvint li ħalla xi forma ta' influenza fuq hija kwalunkwe xogħol li nista' nagħmel quddiem fejn letteralment jikteb monologi twal kif inħobb jiena, sentenzi ta' 3 faċċati, u fih l-antieroj huwa iżewqu b'mod affaxxinanti. Però iktar milli influenzi mill-letteratura, jiena nħoss influenzat ħafna mill-mużika u mill-films. L-aspett viżiv ta' film jisu iktar iħalli impatt fuqi. Niftakar film partikolari ta' disajnijiet Gummo li kien film low budget ħafna, film artistiku fejn għandek kważi jidolizza l-antieroj. Nemmen li dak baqa' hemmhekk anke fis-subkonxju tiegħi u għadu qed joħroġ fix-xogħlijiet tiegħi. Finalment, Daniel, minn fejn nistgħu nixtru l-ktib tiegħek u Simon, għandkom xi proġetti oħra għaddejjin? Mela, il-ktib tiegħi ta' għal-bejħ fil-ħwienet tal-kotba ewlenin u il-bidjel huwa d-distributur tiegħu, ġifieri jista' jinxtar anke mis-sit tal-bidjel. Inkella min irid jista' jixtrih direttament minn għandi kemm jibgħat email fuq danielxkembri89@gmail.com u nista' nifirmaħħulu jew nagħmillu dedika. Ġifieri min ikun interessat jista' jew jikkuntattja direttament il-Daniel jew inkella jmur f'xi wieħed mill-bookstores u l-bookshops li nsibu hawn Malta. Fuq il-proġetti qed taħdem bħalissa għandek xi proġetti oħra għaddejjin? Iva, bħalissa qiegħed naħdem fuq traduzzjoni għall-Ingliż ta' Niktofilja u qed naħdem ukoll fuq it-tieni ktieb illi ħajkun kompletament differenti sa ċertu punt. Interessanti. U inti, Simon, xi proġetti oħra taħdem fuqhom? Mill-att ta' kodba għadni għaddej naħdem fuq il-sensiela ta' tfal ruxma ta' kreaturi li l-ewwel ktieb kien kreatura taħt is-sodd, le dak it-tieni ktieb il-kreatura tal-bir taħt is-sodda li qed nikteb bħalissa qiegħed frasi ħin kollu. U bħala teatru għandi play li lesta għada u pitada fil-fatt huma l-jumej fejn jirrekordjaw l-istess ħatkun bħal il-pożittivi ħatkun online jisimha f'Ħakkatajn fejn ħdimt ma' nies anzjani u ħdimt fuq it-tema tal-anzjanità u ż-żożija u l-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' tnejn li huma. U qed naħdem ukoll ma' Teatru Malta u mal-Moveo Dance Company fuq performance ġdidi jisimha Nouveau Riche li ħantella was-sena d-dieħla, għadna nibdew.
qed nagħmlu r-riċerka fuqha. Tajib, ħafna, grazzi Daniel Xkembri u Simon Bartolo tal-li tajtuna din l-intervista. Grazzi tal-istedina. Il-pjaċir huwa kollu tagħna u grazzi l-semmija tal-li tawna widen għal programmi ħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħalhom ġimgħa.